Vera nħu gost għamil il-figolli, għanħu għada xol, insomma għandaw għalta xol. Speradu fid-dejt da. Daw, ta' tulips. Vera kontenta bihom, Vera ġew s-sbieħ. Jina Vera ħanżira għal-figolli. Eda fl-office, u għet nifilmija. Everyone, this is a Maltese figolla. The only condition is that if you're going to have a piece, you're going to have to rate it for me. Welcome back. Il-fardal qed jintlibes, ġifieri tik tfisser biss ħaġa waħda li llum ħankunu qed insajru u ovvjament bħas-soltu tistgħu tirrealizzaw mit-titlu ta' x'nkunu qed nagħmlu llum. Għadni kif ngħid għax għadni kif nagħlaq il-video li ħareġ qabel dan li wasal iż-żmien li nagħmlu li tjeb ħaġa Maltija fl-opinjoni tiegħi rigward ikelliżin li huma il-figolli jiena vera nkun looking forward għal żmien tas-sena bum. Ġast biex nagħmel il-figolli u biex nikolhom, apparti li vera nħobb nikolhom għax tajbin ovvjament kollha ta' korbuti xi trid iktar. Vera nħu gost tagħmel il-figolli jiena ma nafx għala il-proċess hekk vera therapeutic u vera nħu gost inżejnhom u naħseb ukoll għax tfakkarni fit-tfulit tipo l-mammi dejjem tagħmel il-figolli u tagħmel għal kulħadd fil-familja konna noqogħdu ngħinuha jien u aħti u noqogħdu niġġieldu ta' min il-forma ta' min u skont li waħda ħarġet l-aħjar. Vera ġtata snoħra miltom ukoll u vera ġewni tajbin u qassamtom lil xi Maltin sħabi li joqogħdu hawnhekk, però dis-sena ma lħaqx għamilthom in time biex nagħti li xi ftit ħbieb għax ma tantx kelli ċans, imma illum ħanagħmel figolli u ħanieħu ftit minnhom jew waħda insomma skont kemm jirnexxi nagħmlhom kbar u kemm ħanoħroġ ix-xogħol. Ħanu waħda x-xogħol, insomma ħandew għalta x-xogħol. Ġifieri stennew sal-aħħar tal-video biex taraw ir-reazzjoni tagħhom, ħan rabbi naqra kuraġġ u hekk xi li ħaniffilmja, ma nafx se naraw kif tmur. Imma illum it-tlieta u għadni kemm ġejja mix-xogħol u għedt illum ħanibda nagħmel laġina u l-mili għaliex dawk dejjem tittamilhom minn qabel u tħallihom fil-friġġ u għedt biex ma nispiċċax nagħmel ġurnata fil-kċinet ħanqasamhom f'jumej. So illum ħanagħmel laġina u l-mili u għada qabel ix-xogħol għax għadha naħdem id-dar ħanilħaq insajjarhom niffurmhom u hekk nifhom fil-forn u mbagħad inħallihom jiksħu u fil-għaxija inżejjinhom. Proċess twil imma jien vera proċess rewarding għax ma nafx figolli, homemade figolli top tier. U dan huwa by the way it-tieni fardal li kien xtrat li ommi naħseb fil-video li għadda lilu l-biss. Kien xtrat li żewġ fradal tgħid Frada naħseb tgħid mill-Monti ta' Marsa xlok u vera sbieħ u issa kull darba li nsajr xi ħaġa tipika Maltija qed nilbes lilhom ħankun fit-tema. Rigward ir-riċetta, jiena xi ftit snin u bdejt nuża dir-riċetta li sibt online ta' waħda Maltija. Il-website tagħha jisimha The Sweet Balance, issa nillinkja fid-description. U ma nafx kull sena kull darba li nagħmilha tiġi perfetta, so nuża lilha. U ħanibda mill-mili, għall-mili għandna bżonn 250 grams lewż. U il-kendi għadda wkoll kelli cooking club li hawnhekk ma rejtux, ma kelli cooking club ma tlet ħbieb tiegħi u għamilna il-kwarzimal u jekk rajtu l-video ta' qabel rajtu li il-kwarzimal li għamilt hawnhekk id-dar ma ġewniex tajbin. Imma użajt l-istess riċetta tal-kwarzimal ta' di l-persuna insomma li tista' figolli u vera ġew tajbin u veru intoġbu wkoll minn kulħadd u dewwaqtu xi ħadd ix-xogħol u qalli oh my god everything you make as in affarijiet Maltin kollha tajbin. So kompliment għal-ikel Malti. Mela l-istess ammont sokkor issa nispera jagħmlu biżejjed sokkor għax rajt naħseb ħajkollu biżejjed għall-ġinna. Diħla jiskadi. Abjad tal-bajda. Il-mili lest u tfajtu fil-friċ. Issa ħanibda l-ġina nagħmlu ma nafx jgħidulu ma rubbing method basically. Iddaħħal il-butir ġo tqieb subajk insomma toqgħod sejrek sakemm jiġisu breadcrumbs. Il-ħaqt ukoll ħakkejt l-ummija. Imbagħad wara li nagħmlu hekk basikament inħaltu kollox. Tlaq nibdew irid niżen it-tqieb.
later. Dawk il-mili u laġina lesti jiena nkellimkom għada meta ħaniffurmaw fi golli nsajru unżejnuhom. Issa dan it-tant jiena ħannaddaf għax għamilt straġi waqqajt il-vanilla essence u waqqajt il-kamera wkoll please no. Spiċċajt b'nofs vanilla essence fuq il-counter m'hemmx tagħmel. Nalla ma nużax ingredjenti ħafna flus. Isma' tarawni fil-klip li jmiss. Hello! Illum wasal il-ħin li niffurmaw il-figolli nsajruhom u nżejnuhom. Naf li l-bieraħet li ħanamilhom qabel ix-xogħol, però ġejt qajt triq daqsa u ħanamilhom wara x-xogħol, hopefully jilħu jiksħu biżejjed wara l-inġi mill-ġim insomma sal-lejla bażikament. Naħseb maximum ħajkollhom xi 4 sigħat biex jiksħu li naħseb. Okej, nispera. Bħala forum, jien sfortunatament hawnhekk m'għandix forum kbar tal-figolli. Dispjaċini li meta nżilt Malta fil-1 Diċembru ma tellajx miegħi. Imma ma jimpurtax. Jiena the oldest trick in the book li nagħmel għal ħafna snin. Għaliex ommi ma kellix forma ta' bajda u jiena vera nħobb mal-figolli forma ta' bajda li tagħmel naqbad kartonċina ta' cereal jew hekk u just bil-sikkina indur magħha għal-ġina u hekk. U sena l-oħra minn hawn kont sibda l-cookie cutters. Nafx hekk xajdru di ta' fenek. U daw ta' tulips. U insomma sena l-oħra tipo mintom forma ta' tulips bħala nod għall-Olanda. So nagħmel daw iż-żgħar mhux ħagħmel ħafna minnhom. Nixtieq nagħti waħda għażin one għax ma tantx ħanoħroġ figolli li żewġ chefs tal-kumpanija tagħna. Għalix jekk ma rajtux it-TikTok tiegħi kontu darba fi frar sajru dix Malti sajru l-kaponata li ħafna nies qalu dik sqallija whatever kienet Maltese kaponata. U f'Marzu wkoll sajru ross il-forn u għada ħajsajru l-imqarrun u qatt ma jgħidulix bidejjem tkun sorpriża u meta rajta fuq il-menju tal-ġimgħa tax-xogħol tillallu qed tista' żgur neħdilhom biċċa figolla. Kont ħadtilhom biċċa prinjolata wkoll u kienet għaġbithom bħala thank you fi frar. So issa daħ neħdilhom figolla so ħanamilhom dik. Il-ħaqt laġina biex nħallija toqgħod naqax is-sena l-oħra niftakar mort biex niftaħha meta kienet għadha b'sa ġebla u kienet impossibbli so l-ħaqt biex naqra u għandi t-taħliti hemm ukoll. Ħanibdew niftħuhom. Passoltu ħana fihem poġġikom biex tkunu tistgħu taraw.
Hello, għadda xej iktar ħin bħalissa d-disa, d-disa. L-aħħar klip li rajtu daħalt il-figolli fil-forn. U sa dan it-tant ħalejtom jiksħu u morna l-ġim, kilna, ħsilna. Ħanur jomkom kif ġew ġrat li bitċa. U di niftakar ġrat li s-sena noħra u koll. Jienu meċ il-wire rek fuq il-counter fuq il-mejda biex nsajjar. Nizel u li 3 figolli ta' tulips u nqasmu li minn nofs. Ġvissa kull mandi wahda tulip li bil-memx tamel. Ħanur jomkom kif qed jidru bħalissa. Daw l-ħartnej għamiltom tondi u bizbal insejtom għal jenajt rasi u mux nħarqu tamma ħalejtom wis iktar minn suppost. Daw il-bajt li ma tantx jidru eggs imma u jwombat bit-ċokolata kieġu sbieħ u daw il-fnik u tulip wahda li baqat li ħajja. Daw it-li tam kisrin. U dawn il-gallettini mill-ġina li kiena wer boħra ma dak il-nijom. So issa wasal ħin nibda niddekora l-figolli li sbaħ biċċa. Xtrajt ċokolata kannella normali, milk chocolate insomma. U ċokolata bajda u kol xtrajt daw il-sprinkles għandhom il-fnik fihom u ħafna kulur hekk vera rajtum sbieħ. Speċjalment għal ċokolata bajda naħseb jkunu sbieħ. U naħseb ħamlhom kollha biċ-ċokolata bajda u imbagħad iċ-ċokolata il-normali il-milk chocolate nagħmilha ma nafx kif tgħidha bil-Malti ma I drizzle it naħseb tiġi sabiħa. Ma nafx nara ħanibda bil-bajda u qasna nagħmel kollha mal-ewwel jew nagħmel nofs. Ħanagħmel daqshekk. Ma nafx kemm jiri. U taf xi xekk li waqt li tiddub. Ħanduqhom ma ġad naqas doqthom. Il-figolli, il-gallettini doqtom. Oh my god. Figolli, dejjem. Tajbin. Oh my god, vera kontenta bihom, vera ġew sbieħ, apparti li nqasmu li tulips. Ma jimportax, imma ħanur jomkom. Tada! Vera ġew sbieħ, daw li probabli nagħti n-nies. Di li hemm somma di ġiet nara mafġa. Meħe, dan il-fenek, fenek il-kannella u għanneħor bħalu hawnhekk hemm tulip bajda bħalu. Dan abjad b'dawk tal-bunnies, daw il-bajt. Dan jilqali di ġiet tisbaħ minn di, so naħseb din ħodha x-xogħol miegħi għada. Bat għandna it-tonda, għandna waħda u t-tnej, u daw l-mqasmin insomma li ħanispiċċa nikol jien, u l-galettini ġiet dellikthom biċ-ċokolata li kien baqali. Tempted nipprova nduq waħda biċ-ċokolata, ma għadha ma qaditx. U hija nħobbit magħha, ġeħod nofs waħda. Jiena vera ħanżira għal-figolli. Oh my god, għamu ma tajbin. Tini biscuit. Ma għadam dewba. X'taħseb? Tajba. Dan jirrepproved l-ġina bissim għax il-mili ma jogħġbux. Nkellimkom għada, jien ħaniprova niffilmja reazzjoni tal-kollegi. Eżin, problema tarawx iċċom, għax mux ħajkunu komedi jidru fuq YouTube żgur, imma qed naħseb ngħidilhom jikbu fuq karta xi jaħsbu hekk. Ma nafx, issa naraw. So nkellimkom għada. Hello, so edha fl-office u qed niffilmja. Għamilt announcement fuq iċ-channel li ħajkunu għamil figolli f'5 minuti. Għamilt dil-karta fej ħanitlob il-kulħadd jiġġudika jirrejtja mhux kelma bil-Malti, imma wara li dquhom irridu jgħidu li x'jaħsbu fuqhom. U ħanibda nagħmel hekk għal kull ħaġa li nġib fl-uffiċċju li Maltija u naraw li eventwalment terbaħ. Okay, so everyone, this is a Maltese figolla. It is an Easter bake. It's filled with almonds and it's kind of a biscuity cookie, I guess, and it's with chocolate. You're going to have to rate it, so
The only condition is that if you're going to have a piece, you're going to have to rate it for me. Yeah, that's why the knife is there, right? All 5 stars. So video. Mariah's So holding is this knife. a Maltese tradition or What? is this a Maltese tradition also to do the rating like that? I or, started it, yeah. I self-proclaimed myself as the Maltese ambassador for food in the Netherlands. Oh. So, or at least in the company. But I already had Maltese today. Yeah, they're Yeah, because you tried the baked pasta. Also, if you don't want Maltese people to hate you, don't be rude. Dutch people are never rude. Is it usually this colorful as well? Yes, and we actually make it in different shapes. So there are shapes of hearts, butterflies. So this is it. Okay, I'm going to nice. film myself reacting to you. Now we're trying Maltese. More Maltese stuff. Yes. Maltese stuff. The large Maltese stuff. Very nice. It's amazing. The Like amandel that's paste? thing that they have. Yeah. This is amandel spice. Yeah, It's with almonds. It's with ground almonds and like a biscuit-like dough. Nice. I It's don't know not how to only explain. that's also pas. It's pesto has amandel spice. So it is very Dutch. It's very nice. You like this? Yes. Okay, nice. Hello, qed nimxi lura id-dar mix-xogħol għax dal-għodba kont ħammur ix-xogħol bir-rota, lollu xieġek, kont ħammur ix-xogħol bir-rota u kelli flat tire għandi panċar naħseb u I have to deal with it imma insomma sa wara x-xogħol spiċejt imxejta to get the steps in bad bus. Anyways, il-figolla vera intoġbot kien hemm ħafna li ħadu seconds intlaqtet tajjeb. Ma nafx kemm instema fil-video x'badejt nibdejt niddeqni fil-jom iktar għaw liħinhom insomma. Imma ħadd vera ġbitu kull minn daqa. Minn 5 silel għandna 4.3 jekk ikkalkulajt leverage sew. Kellna 6 4 stilel u 3 5 stilel. So safe to say li għandi 3 favoriti biex l-office tal-li tawni 5 stilel għal-figolla. Jiena nasib ġajet imma jiena l-figolla il-treat Malti favorit u onestament vera irrid inżomm soda biex ma nikolx figolla in one sitting jekk dattit. Weħe vera kuntenta li ntoġbot illum ukoll issa fil-kas nitfa' il-video ta' hekk għax ħanitfa' TikTok. Ix-chefs Eleni u Brian sajru li mqarrun għaġin il-forn insomma ix-xogħol u ħafna nies ħaduh qalu li vera mexa għaddiex u intoġob minn kulħadd. Mux kaħat kien jaf li Malti, insomma ma tattilhom wat wara qalu li wejja dak Malti kien kemm kien tajjeb. Safe to say li kell Malti l-Olanda jintoġob u misni niftaħ ħanut ħansir sinjura le. Vera kien tajjeb li mqarrun onestament, ġifieri hand on heart, mhux qed ngħidha hekk għall-video, għamluh eżatt kif inħobbu jiena, il-bexamella u l-ġobon kien fih biżejjed. Ek u it-salsa vera ġit tajba, onestament, vera bil-ħuni, 10 on 10. L-unika ħaġa li xtaqt li kelli l-ġobon on the side biex nitfa' l-ġobon fuq. Mela fina persuna li meta għandi laġin ħan nitfa' l-uktar ġobon fuq. Insomma, that's it dak kull video. Nispera li joġobkom u ħadtu gost hawnni nagħmel il-figolli għavolja kien naħseb da xej video twil, ma nafx għadni rid niditjaħ. Imma ħajdu li xi ħsibtu fil-comments u ħajdu li wkoll għax triduni nsajrilhom id-darba li jmiss. U ovvjament naqsam ma'kom xi jaħsbu fuqha u naqsam il-proċess ma'kom tiegħi nagħmel ukoll. Qed nitħajjar nagħmel l-imqared daqt biex jiena nħobb ħafna l-imqared ukoll għadni qatt m'għamilthom. U irid nagħmel il-ġbejniet ukoll għax nana ta' Daniel kienet ġabet li l-qwieleb u li ngħid ħanagħmilhom. So ħallu li comment, tinsewx ħallu like u tagħmlu subscribe. At this point vera da viċin ta' 1000 subscribers. Ma nafx sa meta jitlu dal-video għax ħankun l-ħatom. So please ħallu li subscribe. Grazie ħafna u narakom fil-video li jmiss. Ciao ciao!